Kompla jirriżulta kif il-mara Russa li Simon Busuttil kemm il-darba uża biex isostni waħda mill-akbar gidbiet elettorali tiegħu hija involuta f'fatt ta' intriċċi. Fil-ġimgħa li sar magħruf li Marija Efimova, is-suppost whistleblower ta' Simon Busuttil telqet minn Malta, il-Gazzetta Kulħadd żvelat qatt ta' kwistjonijiet oħra dwar Efimova. Persuni qrib l-investigazzjoni li tkellmu mal-Gazzetta Kulħadd fissru kif Efimova għandha rekord li anqal id-dubji. Meta kienet taħdem ma' Pilatus Bank xtrat fit 3,000 euro vjaġġ għalija u għal-familta biex ħadet btala fil-Greċja. Btala ma kienx biżżejjed għax użat flus il-bank biex iġġib il-kunjatu f'Malta. Għandha kwistjoni wkoll ma' Pilatus Bank li tajt li ma tawix salarju. Iżda mbagħad tajt li ftemet biex dawn l-ispejjeż jinqataw mis-salarju. Anke dwar jekk kellix mobile tal-kumpanija jidher li ma qalitx il-verità biex irriżulta li kien hemm mobile mimli affarijiet personali tagħha. Ma kinux biss dawn li jokru għajnejn dawk li qed jinvestigaw għaliex jirriżulta li f'każ li għamlet kontra l-uffiċjali tal-pulizija li investigawha, ir-Russa qalet li kienet tqila meta fil-fatt ma kinitx. Allegat ukoll li stmawa ħażin fost oħrajn qalet li fil-11 sija li nżammet taħt il-kustodja tal-pulizija kielet darba biss u żiedet li dan kien se jaffettwala itqala li qatt ma kien hemm. Kien iktar kmieni din il-ġimgħa li l-Maġistrat Joe Mifsud poġġa lil Efimova fuq il-lista ta' persuni wanted, dan wara li telqet minn Malta.